ġelat. Min irid il-ġelat? Yeah! Yeah! L-ewwel ġelat b'xejn. Wow! Jien irrid toma tal-frawli. Tajjeb. Bil-kornett tal-frawli. Hawn huma l-ġelati tal-frawli tiegħek. Oh! Yeah! Jien irrid 2 kornetti u 2 tomit differenti. Oh, tajjeb. Okay. Hey! Oġbok. Izza! Oh, le, Alla tiegħi. L-ebda problema, se nsewwiha hawnhekk għandek. Wow! Tixtieq tipprova xi toppings? Izza! Issa rrid immur hemm. Daqshekk tajjeb. Mhux ġust, għaliex il-ġelat ta' Ivan huwa aħjar minn tiegħi? Tista' tagħmel dak lura għalija? Oh, l-ebda problema, $2. M'għandix. L-ebda flus, l-ebda ġelat. Tista' tagħmel ġelat ikbar għalija? Żgur, huwa biżżejjed għalik? Ejja mmorru. Wow! Oqgħod attent. Tixtieq xi toppings? Tajjeb, grazzi. Verament irrid ġelat ieħor. Għaliex m'għandniex nagħmlu magna tal-ġelat? Ejja mmorru fil-kamra tiegħi. Eħe. Okay. Ivan, anke jekk nagħmlu magna tal-ġelat, m'għandniex flus biex nixtru l-ingredjenti. Tajjeb, ejja ninżlu. Ġelat, ġelat, min irid il-ġelat? Ġelat. Tixtieq ġelat ieħor? Oh, lex ħasra. X'għandi nagħmel? Marja, għandi idea ejja mmorru. Ejja nagħmlu xi milksakes. Iżda, ara x'sibt. Wow! Woohoo! X'għandna nagħmlu l-ewwel? Tajjeb, jien se niddeċidi. Dan huwa l-ewwel? Iżda! Then we have orange. Wow! Then Imbagħad a inżid ftit menta. Yeah! Yeah! Oh, viola. Huwa minħabba l-blueberries. Issa wasal il-mument tiegħi. Woohoo! Yeah! Wow! Rosa. Blueberries. Forsi l-arinċ. Waħda l-arinċ. Naħseb li issa dan jidher aħjar. Issa huwa smoothie. Iżda! Iva, irridu nagħmlu aktar. Irrid nipprova. Irrid nagħmel lemonade. Ejja nibdew. Qafast u ħareġ f'għajnejja. Għandna bżonn aktar lumi. Wow! Yeah! Imbagħad isir. Iżda. Wow, ara x'għandna. Wow! Dawn il-meraq fihom ħafna sokkor.
Le, b'differenza mill-ġelat, il-frott fih sokkor naturali. Kbir, ħelu naturali. Sabiħ u toma tajba. Iżda, U kiesa. Smouty. Milkshak. lemonad. Smouty. Dan huwa bit-sokkor. Lel anke tista' tixroba. Iżda, xirridu? Mill-aktar irid lemonade? Yeah. X'inhu dan? Huwa kelb. Int waħdek. Int mitluf se nieħdok id-dar. Ara, luge, luge. Oh, huwa kelb. Iva huwa l-kelb tiegħi. X'jismu? Luge. U bil-ġuħ. Huwa l-kelb tiegħi. Aw irridu naħslu snienu. Idea. Aha. Fejn hu l-mattur? Bongu. Fejn hu Luke? Bongo. Bongu, għamillu jider frisk. Lebda problema. Wow. Wow. Mhux hawn. Huh? Fejn hu Luke?
Maria huwa l-kelb tiegħi. Se mmorru għas-sessjoni ta' taħriġ. Taħriġ għal-kelb. Hello? Hello? Fejn u Luke? Le irid jawm. Ejja nitalmu kif nawmu. Ara huwa faċli. Wow! Allimnieh kif jawm. Għallimnieh kif jawm. Hey, sħabi! Illum qegħdin flimkien mal-ħbib tagħna Jason Vlogs. Qed inqattaw ġurnata f'Legoland Hotel. U rridu li tinaqdu magħna. Legoland! Hello, irridu niċċekkjaw. Għawnu l-kegard tal-kamra tijak. Igawdu l-waqfa taħkom. Għanna ċwivet. Fejn marru tfal? Ejja nimxu warajhom. Aġġel. Ejja niċċekkjaw il-kmamar tagħna mingħajr adulti. Dwal stennuna. Oh, le! Ejja nużaw it-taraġ biss. Ciao! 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 Ciao. Wow, ma nistax nistenna biex nara l-kamra tiegħi. Dan huwa renju. Wow! Huwa bħal f'Kastel Veru. X'sodda sabiħa. Jien figura Lego. Ejja niċċekkjaw il-kamra tal-banju. Sabiħ. Wow, ħares lejn dan. Wow, sodda doppja. X'inhu dan? Ejja niċċekkjaw. Wow, nista' nilab fil-kamra tiegħi. Imma nista' wkoll nilab fid-dar tiegħi.
inħobb din il-figura wkoll. Ikun souvenir tajjeb. Ivan, kif tħobb il-kamra tiegħek? Hej, pa, huwa kbir hawn. U s-suveni hawn huma tassew sbieħ. Ħares lejhom. Ivan, ma tistax tagħmel hekk. Imma għaliex? Huwa projbit li tieħu l-proprjet tal-lukanda. Mistednin oħra jridu wkoll jilagħbu bil-Lego. U għax, fimt. U għax, ġibt kollox lura. Tajjeb, tiksirx ir-regoli mill-ġdid. Għat aktar. Tajjeb ħafna. Peress li tallimt il-lezzjoni, għandi sorpriża għalik. Hija kompitu. Moħbija madwar il-kamra hemm indizji li se jiftħu l-kaxxa ta' teżor. Kaxxa ta' teżor? Ejja nsibu tweġibiet. L-ewwel mistoqsija hija kemm elmi ta' kavallier tista' tara fuq l-art? Waħda. 2. Le, huwa 2. 2 elmi. Liema numru hemm fuq quddiem tal-ktieb tal-inkantazzjoni tal-Maġju? L-ewwel irridu nsibuh. Oh, ktieb tal-inkantazzjoni tal-Maġju. 5. Il-mistoqsija li jmiss hija qod kemm xwabel tħallew fl-art okax. Nara waħda. 2. U 3. Hawn. Kemm maġi waqgħu l-kpipel tagħhom? Waħda. 2. Naħseb li għandi l-kodiċi. Ejja niftħu s-saf. Aktar Lego. Grazzi għall-rigali Legoland. Din hija s-solar tiegħi. 304. Fejn hu? Huwa hemm. Huwa il-pittura. U t-tilf u s-sodda. Kollox perfett. Huwa bambu ninja. Hija tant sabiħa. Se nqiegħed il-bagalja tiegħi hawn. Se norqod hawn. L-ebda ħin għar-raqda. Se nagħmel festa. Tisma' dik il-mużika għolja? Dan qed jiddisturba lil mistednin l-oħra. Ma jistax ikun huwa Jason li qed idoq dik il-mużika għolja. Jason, trid tieqaf dan. Xiex ma nistax nisma' lilek. Dak hu Jason, ma tistax tagħmel ħsejjes f'kamra tal-lukanda. Tista' tiddisturba lil ġirien. Jason, waqqaf taqbeż fuq is-sodda. Imma għaliex? B'dak il-mod tista' tkisser is-sodda u huwa projbit li tħassar il-proprjet tal-lukanda. Xogħol tajjeb, Jason. Naħseb li l-kamra tiegħi se tkun tassew sabiħa. Dan huwa post għall-prinċipessa Vera. Imma llum se nkun il-prinċipessa. Prinċipessa Marija hija bil-ġuħ. Għandi bżonn jieħu xi ikel.
Żomm f'moħħok tikol wisq ħelu huwa mhux tajjeb għas-saħħa. Huwa ħajja lussuża. Marija, ejja mmorru. X'qed tagħmel? Hija dan jiekol il-pranzu. Marija, ma tistax tagħmel hekk. Imma għaliex? Għax huwa projbit li tarmi l-iskart fil-kmamar tal-lukanda. Naddafa. Okaf, paper, fimt. Pep, spiċċajt inaddaf. Tajjeb ħafna. Kissirx ir-regoli mill-ġdid. Naħseb li wasal iż-żmien li mmorru għall-ikla ta' filgħaxija. Ejja mmorru. Wow, huwa stand tal-ikel għat-tfal. Irrid qamħ. Nuggets ta' tiġiġ. Se nieħu kollox li rrid. Ħafna ikel. X'għandi nieħu ieħor? Tfal, intom żguri li se tikol dak li kell kollu? Jien mimli wis. Mhux se tagħmlu b'dan l-ikel kollu? Ukoll naf, se nieħdu dan l-ikel fil-kmamar tagħna. Le, waqqafa. Ma tistax tagħmel hekk. Imma għaliex? Il-lukandi ma jippermettux li tieħu l-ikel barra mir-ristorant. Għandek tieħu kemm ikel tista' tiekol. Imma x'għandna nagħmlu bl-ikel? Nistgħu ngħinu b'dak. Il-laħam tiegħi huwa kbir. M'għandix bżonn għajnuna. Ejja nilagħbu. Waqqaf, huwa projbit li ġġib iż-żraben hawn. Trid tneħħi iż-żraben tiegħek. Okax, fimt. Sewwejt. Bir, tkissirx ir-regola mill-ġdid. Aħna lesti. Ma naħsibx hekk. Erġa' lura fil-kmamar tiegħek u ċċekkjahom mill-ġdid. Se nżommu għajnejna fuq il-bagalji tiegħek. Okak. Għaliex irrid niċċekkja l-kamra tiegħi mill-ġdid? Oka, mela hemm stampa. Hello. Lea. Dan kaxxa. Lejla. Oh, il-kappell tiegħi. Sabiħ. Żgur li ma nsejt xejn. Il-ktib tiegħi. Was. Jekk hemm bżonn jiġi ċekkjat, allura niċċekkjah. Xejn? Dak il-ġugarell tiegħi. Regola oħra. Iċċekkja darbtejn il-kmamar tiegħek qabel ma nitilqu mill-lukanda. Inkella l-affarijiet tiegħek jintilfu. Naħseb li wasal iż-żmien li nitilqu. Grazzi tal-li qatajt il-jum magħna.